L-imħabba mux għal-bnedmin biss u ġvera imman kall-annimali, xieġmilek, nislulek ċerta sens ta' fer, u ġvera anka daw l-annimali, meta taromek jiltaqaw ma' sidu. Mela, is-soltu aħna nurukom xi ħaġa oħra li naf ħafna li intom tkunu qegħdin tistennewa bil-ħerqa minn programma ieħor u dan huwa il-messaġġ pożittiv li nippreparalkom minn darba għall-oħra naraw xi preparajtilkom illum. Qasir imma jgħallem ħafna. Fil-ħajja ma jgħodx dak li għandek iżda lil min. Mhux importanti x'għandek bħala materjal, u ġvera, imma dawk il-persuni li inti imdawwar bihom. Mela, u jiena mdawra illum persuna eċitata fuq il-biċċa xogħol, għax l-ewwel darba ninsab dil-pożizzjoni. L-ewwel mistiedna li għandi miegħi nista' ngħid li hija l-persuna li jiena introduċietni ma' dil-ħajja tal-mużika, tal-kant, tal-palk, tal-ispettaklu. Mija ħadd ħlif l-għażiża tzija tiegħi Dorin Galja. Merħba! Ta' support kbir dejjem għalija għal-familja kollha. U jiena nistgħu ġvera ngħid li kont inti l-ewwel waħda li tajtni iċ-ċans li ftaħt li l-bibien għal dax-xogħol din l-arti tant sabiħa tal-palk u ġvera. Inti u l-familja tiegħek naturalment it-siju Semmi u l-kuġini Dominik, Ben u Manolito. Umbat wara jiksegwe ovvjament il-familja tiegħhom missieri, imma niftakarni qabel biss bdejt insegwu lilek fil-festivals u nagħtuk is-support, u mbagħad ta' 9 snin saqsejtni dik il-mistoqsija jekk irrid inkanta u jiena għadt iva. Leontin. Kif inti għandi? Grazzi tal-istudentni fuq il-programm. Merħba, mela li bil-qalb kollha. Jiena niftakrek inti. Dejjem kontek a bubbly personality, dejjem dik il-persuna ferrija għed. U jina il-kuġin tijak, il-tifel tijaj Manolito, kien tifel misti, ħafna. U peress li intkom dejjem flim kontu tkunu flim. Ekku, għandi ritratta, iddi u do, ħanibdew għax għanna ħafna ritratti. Ġitna idea li namlulkom duett biex bil-ħila tijak, anki Manolito jagħmel kuraġġ, għax inti kont ħobb tkanta wkoll, anki Manolito kien iħobb imma dak kien jistieq ħafna u bil-ħila tijak. Għamilna l-ewwel song, anke Semmi id-dinja ta' tfulija niftakarni jisimha. Qed insemmu tfulija anti, aħna nitkellmu meta niltaqgħu noħorġu noħdu xi kafè hekk jew nkunu għand xulxin. U inti Semmi li meta kont żgħira kont tagħmel il-homework u dejjem u dnejk imweħħlin mar-radju. Vera. Taf nisew li għanti ġifiri. Mela vera, nagħmel il-homework u d-nejja imkaħlin mar-Rediffusion dak. Mar-Rediffusion, ekku għax dak iż-żmien. Stazzjon wieħed kien hawn Rediffusion. U kont nkun nitgħallem is-songs li kienu jkunu invoga dak iż-żmien. Ħafna drabi kienu jkunu bit-Taljan. Bit-Taljan. Ħafna minnha mhux vera. Iva, bit-Taljan u anke l-istil ta' Frank Sinatra, Ella Fitzgerald kont inħobbu wkoll. Ekku. Hawnhekk għandi ritratt fidi anti ta' ma nafx l-ewwel darba. L-ewwel darba li kantajt, kelli 12 sena. 12 sena, inkredibbli. Radio City il-Ħamrun fejn illum hemm il-headquarters tal-Partit Laburista. Ekku. U Banda Live, dejjem Sur Mas Valente, Professur Valente. Ma kellek xans li ħadd kanta ma xi backing bil-fuq, live jew xejn. M'għandekx għażl oħra. Astu Jones ma kien hawn fejn tirrekord. Hawnhekk għandna ritratt ieħor. Hawnhekk ftit xhur wara mbagħad, hemmhekk l-ewwel Malta Song Festival tiegħi kien mek kelli xi 13 sena, hemmhekk mal-orkestra ta' Oscar Lucas. Ekku, jidderiġ u jdoqra fl-istess u jdoq il-klarinetta. U bħala kanzunetti anti kienu jkunu live bħalma jkunu l-mġar jew setgħu kienu cover versions ukoll. Hawnhekk dan il-każ kien is-song kienet oriġinali ta' FX Pizzali, niftakar, u ta' Kassola. Fil-festival xorta rridu jkunu oriġinali. Iva. Xorta waħda. U hemmhekk kantajt
Kuklu kuklu. Kuklu ħanini. Is-stil folkloristiku. Ekku. Festival ieħor għaw kontet maħna u nitkellmu kontet tajli li l-Malta Song Festival kien diġà binat anka mal-Eurovision. Hawnhekk fis-70s, hawnhekk it-tielet darba li kienu il-Maltin ħadu sem fil-Eurovision. It-tieni darba li l-Maltin ħadu sem fil-Eurovision. Mela fis-sebgħinijiet. Kienet rebħet l-imħabba. L-imħabba. Imma hawnhekk qed inkanta jiena il-Corinthia Palace, is-semi-final. Sewwa. U tħalt mal-ewwel sitta fil-listi. Hawnhekk kont għadek żgħira. Kont ġejt l-ewwel fil-semi-final, il-Corinthia Palace. Qed tara? U hemmhekk hemm ninkorvajja sister Zara ċemlu li backing vocals. Naqra, nsellu għalihom ukoll jekk qed iseguna. U ġvera. Proset. Għandek ħafna ritratti sbieħ ħanmexxi aħna u niddiskutu. Inti parteċipajt f'ħafna festivals u kompetizzjoni numerużi. Ġvien niftakarni tifla nsegwuk nissapportjawk. Minn dejjem. Qed immexxi aktar. Jekk tgħidlek hawnhekk pereżempju hawnhekk kien festival tal-kantanti kienu jagħmlu Singers Festival mela Festival mhix Song Festival. Sewwa mela. Hawnhekk kont ħadd il-best singer nżammu dak il-kor qasu tiegħi, dak kien il-kor ta' Don Vincenz, il-Monsignor Vincenz ta' Birkirkara kien sellifni l-korsi jew biex kantajt Mamma Tutto. Mamma Tutto, xi sebgħinijiet hawn naħseb isa mhux vera. Jekk tara il-persuna tiegħek. Ara ħanurihom għax inti da xtaqt storja sewwa tal-1973. 73 kont isni lafta. Kulħadd jinbidel imma inti matul iż-żmien mhux vera. Inti illum il-ġurnata mhux biss mara tal-familja minti wkoll nanna mhux vera maħbuba ħafna u kif qed insemmu n-nanniet isma' jiena ħanuri daqsxejn. Inti ġibtina dal-kollaġ vera sabiħ, vera joġobni tal-familja hawnhekk. Ara, ħanurilkom. Dak kollaġ tal-familja. Sabiħ immens. Tista' tgħidilna. Jiena u Semi. Ekku. Inselmu l-memorja ta' Zio Semmi wkoll. Mhux vera. Dominiku Ġozett, l-awsa tiegħu Ġozett. Ekku. Manolito u Natasha. Le, ekku. U Ben u Mildred. Eżatt, u mbagħad in-neputijiet l-ożza tiegħek. Kira ta' Ben u Mildred u Martina u Michela ta' Manolito u Natasha. Familja tas-sew sabiħa. Laqda fil-familja u ġvera. Hija sabiħa. U kif semmejna. Il-familja hija il-backbone ta' kollox. Daqsekku, il-fatt li jkollok dak is-support u laqda bil-familja sabiħ ħafna. Ftit ilu kellkom l-anniversarju intom Zio Semmi. 24 ta' Awwissu kellna 60 anniversarju miż-żwieġ. U dan huwa r-ritratt Dan huwa 60 sena, għandu 60 sena. Hemmhekk kellek biss 16 sena inkredibbli u ġvera. Imma kellkom ġrajja u storja sabiħa. Mhux biss hawn Malta, imma anke barra minn Malta anti. Sifirna bosta drabi jienu semmi, l-Italja u morna ħafna l-Ingilterra u ma ħafna Ċekoslovakkja, Bratislava, niftakarina ma' ommi ma' missieri niġu ma' tfal mela. Sabiex intom kontu s-sifru. Kontu toqdu babysitters ma' tfal tiegħi. U jiena l-ena tiegħi ma' Manolito tal-istess mhux vera. Ħalli qed insemmu ta' barra minn xtutna u hekk dawħet mir-ritratti. Mek il-Bulgarija minn għalija hemmek. Il-Bulgari tajb ħaniżlek hekk daqsxejn. Sabja, u stylish ħafna, kontat nirrida. Ġmil, għadek għalix li, u ġvera, dak li jkun. Mela, għandi xi ritratt ieħor ta' xi festival dan, għaw Malta dan, u ġvera. Għawnek kont ġejt l-ewel fil-International Festival of Maltese Song. Mekka finalija fil-1985 u kantajt xi song Leħen Fiskiet ta' Edmond Dar. Leħen Fiskiet, niftakarni insegwija mid-dar imma ma kontx ġejt jiena niftakar għal-festival. Qed insemmu l-festivals anti għandna xi filmat. Tajjeb fejn inti mhux qed tipparteċipa bħala kompetitriċi din id-darba, imma kont mistiedna ftit ilu fil-festival Mużika. Ħadd pjaċir ħafna nirringrazzja l-organizers tal-istadina. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. Kanta orkestra live. Ekku, ġeddet il-memorju. Il-memorju tara ħanaraw ftit dal-filmat anti fl-imkien hawn nara. Malta
art mimlija b'kull fwiħa sbejħa min żmien missirietna Dorin Gallia Malta xemx u baħar min tijak jibqa żgur għal dejjem ħbib miegħek Emozjonanti ħafna u xanka jekk terġa' taraw, terġa' tgħix dawk il-momenti. Nirringrazzja wkoll l-ibni Dominika li jagħmel l-arranġament u Zerriġa l-orkestra. Ekku flimkien ma' Martina esperjenza sabiħa ħafna. U xek. U dik kienet anti kontet tgħid li jiena naf ovvjament għax kemm il-darba tkellimni li din kienet l-ewwel kanzunetta li ktibtu inti u semmi. Iva, l-ewwel kanzunetta kelli 17-il sena. Darba kontet nitkellem miegħu u miegħek ukoll kien qal li l-ewwel kien kiteb il-mużika u mbagħad għaddew ammont ta' snin qed ngħid. Żgur, u kien għadu l-kulleġġ Ruma, l-istudja, il-mużika, il-pjanu u mbagħad ġifieri għaddew is-snin, iżżewwiġna, mbagħad ktibti kliem wara. U kanzunetta li għaddew xi 10 snin, naħseb jew iżjed 12 sena. Mamma mija. U jiena tiegħu kienet l-ewwel mużika, l-ewwel kanzunetta u jiena l-ewwel lyrics, l-ewwel kliem. Xi ġmiel. Ejja, vera. Jiena nassimla ħafna ma' pajjiżna, kważi wara l-innu Malti hemm Viva Malta u lill-Art Welidi. Sewwa jekk ikollhom jażlu kien hawn dan id-dibattitu fuq l-innu Malta għandu xi nbidel jew le, jien kien ikun ngħidlhom di jitfa'wa into consideration tajjeb. Għax qed tfaħħar il-pajjiżna u sabiħa ħafna vera kanzunetta tal-qalb. Mela, anti, inti jafuk ħafna, ovvjament mhux biss bħala inti, bħala kantanta inti per se, imma kemm rawwimt kantanti oħra li llum il-ġurnata aħna bħala poplu Malti għadna ngawduhom. Iva, kellek dan l-opportunità nirringrazzja l-mulej. Ekku, ħanibda nuri xi ftit mir-ritratti jiena, kor dana fl-1996. Għandek imniż mhux għax naf jien sewwa tajjeb imma xaw miktub wara. Hemmhekk ftaħna l-festi tal-miliet konna l-belt. Niftakar barax ta' tfal jattendu. Ġili at a point konna 70. Hawnhekk jidher għandi ritratt fl-istudju Salwan. Kelli xi 70 tifel u tifla u konna nġu nkantaw fil-miliet. Mamma mija, inkredibbli. Hemmhekk fis-sajf hemmhekk fuq San Ġwan. Kien hemm xi activity tal-Caritas u stidnuna nkantaw. Xi ftit programmi ilu kelli mistieden lil Dario Bezzina li wkoll kien student semmejnik fil-fatt u għalina li kien student tiegħek. Hawnhekk qed nuri dan ukoll qegħdin f'xi festival iskom anti hawnhekk bil-kor u qed tmexxi inti. Hemmhekk kien il-Festival for Eurovision u konna guest. Il-kort kien hemm serata kantajna mill-Eurovision tal-passat. Ma qed takkumpanjaw. Qed nikkumpanjaw il-Mike Spiteri. Fil-nofs hawnhekk tara tidher Sara Harrison, ekku neputja tiegħek il-kuġina tiegħi. Kimberly Manicaro, il-mara Tozzilino. Ekku. Hawnhekk tidher Kelly Peplo. Dawk ġifieri li niftakar. U ħafna kantanti li għaddew minn taħt idejk u grazzi għall-esperjenza tiegħek u il-mod kif wittejtilhom it-triq illum il-ġurnata hemm numru sew. Pjaċir li nara li
għamlu suċċess. Li għalmenu bdejtilhom it-triqu. Għalma għamilt lilek. Bdejtlek imma mbagħad inti għajt tistudja, għajt tirsisti, għajt attiva u dejjem tfittex u dejjem tesperimenta u Alla jbirek u issa għara x'esperjenza għandek. Importanti li kun hemm xi ħadd bħalek li sfortunatament fil-ħajja tiltaqa' mat-tajjeb u tiltaqa' minqas tajjeb, tiltaqa' ma' dak li jaraf li hemm xi ħaġa tajba fik u jkompli jmexxik. Ara hemmhekk għandna ritratt ta' x'inti wkoll il-parrina tal-griżma tiegħi. Mela mal-papa u l-mamma tiegħek. Mal-papa u l-mamma tiegħi hemmhekk qed immorru lura. Kienet ix-xitwa tidher. Iva x-xitwa mkebbin sew. 37 sen ilu hemm anti kważi. Għax hemm kelli xi 10 snin. U gburi ħafna lint il-parrina tiegħi. Kollha qalbi. Kont qed ngħid li kemm xi ħaġa li l-bniedem f'ħajtu jsib il xi ħadd bħalma kont inti għalija u għall-bosta persuni oħra. Li taraf li dik il-farka talent jew farka ċans ta' potenzjal. U inti mhux iżommu l-isfel għax issib daw tkiet persuni fil-ħajja minn kollox. Imma inti waħda minn dawk li tollih il fuq il-bniedem u turih triq li jekk hu kapaċi għaliex le. Ma tistax titħaq dak li jkun jekk inti jiġi xi ħadd għandek. Eżatt. U ma jkollux ritmu, ma jkollux intonazzjoni. Ma jkollux fil. Tittajlu qalbi. Ara tipprovax tagħmel xi ħaġa oħra. Forsi tajjeb fl-isports. Forsi tajjeb fil-futbol jew xi ħaġa oħra. Eżatt. Tittindikalu dak li Tittindikalu iva, ma tix titħab dak li. Naddu għall-musical, Santi, qed ngħidlek illum touch and go għatlek ħanamlu xil-karriera God bless sabiħa tiegħek hux vera. Imma hemmhekk finna venut fl-Amerika, x'memorji hemmhekk. Dik il-musical l-ewwel waħda li kiteb Domni Gallia mal-Ray Mahoney u qed naraw silta wkoll. Di għall-qalbi immens. Biċċir li nara għal-min ħanin u lajja fuq familtna għal-midin ta' kliem f'udnejn bil-ħatfa għalix u għala għalix il-għawi u l-ħsara donnu mal-ġwejdin Wajdud brazzitna u nisna Xi waħda din araw sa fejn wasalna Mienu bħala dil-bejta dil-snanar Dar-raħal min-nibrar tajt min jaddih Min jisqilu il-velenu li nixxef id-dem Srib li joqlu bis-sem Għajla għajla Għajdli tfajla Intli f'newlek li qalbek bis-merrija Intli istek ta' bint bigburija Intli l-libni ħabbejt insejt int li klimom irmejt bla mistħija Ejd li int x'edha tħoss x'qed iġġarrab Ejd li int qabel tmur qabel twarrab Xi ġmiel, it-tnejn bajnejna idemmaw ħafna emozzjonijiet dan il-musical. Ek mużika mill-qalb, kliem mill-qalb, interpretazzjoni sabiħa u lilna ġibilna ħafna memorji. Ħafna memorji. Kienet l-okkażjoni fejn tqajt mar-raġel tiegħek. Hemmhekk kienet qajt mar-raġel tiegħi, grazzi eżatt għalikom mhux vera. Kien l-ewwel musical tiegħi. Mario. Kun selmulu ħafna. L-ewwel musical li għamilt. L-ewwel musical. Bażikament għaxhom l-iskola kont għadnina kif noħroġ minn fuq il-patt tal-iskola tal-Form 5.
ħafna memorji sbieħ. Għandi xi ftit ritratti oħra anti tal-musicals, ħanaruhom l-om naqra tajjeb. Mela għandna dan ħanibdew minn dan. Hemmhekk backstage ta' Sound of Music. 1997. Jiena Mary Rose Mallija u Louise Doneo, u xek, sewet nara. Konna sorrijiet, jiena Sister Margareta, Mary Rose kienet il-madre u Louise ovvjament jorroħra. Jiena u int libsin bħala sorid f'xow ieħor u suppost bid-direzzjoni għandi xi ritratt minn ċerta jekk għandkomx. Sister Act. Sister Act. Tiftakar kellna dik ix-xena fejn kelli nbiddel fuq il-palk. U jien kelli ndur għax tant dejt nitħadem tipprovizza inti kollu. U li kelli ndur għax ma flax nisħaq. Ma nfaħx bid-dar. Esperjenza sabiħa ħafna mek. Nuru forsi l-aħħar żewġ ritratti anti tajjeb. Hawnhekk backstage ta' Les Miserables fejn għamilt Madame Thénardier. U dejjem kantanta soprano Norma Lawċija, Kamilleri. Fl-1998. Eżatt. U ħanuru l-aħħar żewġ ritratti tajjeb anti mela hawnhekk għandna l-music il russa tal-Mossa wkoll. Dar il-Mediterran ukoll backstage hemm mara minti jiena u Fabrizio u dak il-ġufnat ma nafx. Li kien jasmana bħala ekstremek. U l-aħħar ritrattu nieqfu għaxilhom jablu l-sinjal. Għandi nibqa' sejra jien ma tunix torti mhux ta' kuljum li jkolli t-zijati għaj mistiedna sewa. Għalek backstage jinu inti. Inti Santa Elizabetta u jena Sant'Anna l-Leonti. Fil-musical. Jien Giuseppe. L-istess ta' Dominic u Ray Mahoney. Mela l-istess. Ajma, għommi xieġmila għandi ħafna ek memorji u emozjoniet. Naraw filmati uħor għanti qabel inħal. Għajla l-lum il-ħin taħħa u il-maħlum Min ġiet wieħed għalli ħor tal-lum Baqet nizla sħiħ tingħad ta' kuljum Din l-istorja ta' mwiet marqa fiċ-ċaħdiet ta' min mismum Ġejja ta' għaddar id-dem tal-miġjum Kien iż-żmien ta' tmien ponot salib min qalleb kitbiet għandu jsir li fl-imsaġa rabtin dwar palazz dellin l-eneb tad-din. Fil-fiddin sirtu għajjeb mal-bint wettaqelt kif sew qaluli Għax bid-mir ta' fi-żwieġ li Marija ftiġ xwejja ħtmestin. Ġejja ta' hemm għaddar id-dem tal-missjun. Ġejja tal-fatt jafa kulħadd tal-Mahmud. Musical kapolavuri ieħor mill-pinna ta' Dominic Gallia u il-mibki Ray Mahoney u silta mlibsa mod sabiħ mill-vuċi sabiħa tiegħek. Grazzi, mek kont in-narratur. Ħafna. Mela, li kieku kellna nagħlqu issa din l-intervista tajjeb nirringrazzja d-direzzjoni tal-li tawna ftit ħin żejjed. Flimkien, kemm ħadd pjaċir. Ħafna. Anti, lil dawn iż-żgħażagħ, tfal żgħażagħ li jixtiequ jaqbdu din il-karriera sabiħa li kellek u għandek naturalment, għax inti għadek it-tina il-vuċi tijak għal-siltiet ftitilu għada kif ġiet imnedija u koll CD li ħareċ Dominic bil-poeziji tanto butiġiċ u għemmek nistaw ngawdu koll anka l-vuċi tijak. Grazzi anka tijak u koll inti għadi. Ekku, xparir tati li dawn it-tfal użaza? Jina dejjem il-parir tijaj u min għandu din ix-xewqa li jistudja u li jikanta. Mandu ju parir minant min jifem. U l-lum, grazzi tella u ħafna teachers, stabiliti u professjonali li jistaw jgħinuhom. U fil-fatt ġifiri narawhom
kemm qed jimxu l qudiem il-kantanti Maltin. Kemm għandhom standard għoli, kemm anke sija songs li qed jinkitbu u sija l-kantanti li hawn kollha vera well prepared, ġifieri. Ma tistax tirriskja jew tiċċansja li toħroġ. Ma tistax tkun le, tkun ta' dak il-livell għoli għax inkella ma tibdix. Tajjeb, grazzi ħafna minn qalbi anti tal-li kont il-mistiedna tiegħi. Grazzi, God bless you. Awguri dejjem, Intu kollu, grazzi għax għandkom tkunu tafu li Anti Dorin hija #1 fan jottu kontattilhom għax il-mammi tuħu għalija u toħod lir-ritratti waqt il-programm. Vera, vera, vera. Grazzi tas-support minn dejjem. Grazzi Aziz Anti Dorin. Grazzi. Mela, eżis telespettaturi, nittama li ħadtu pjaċir b'dil-intervista ma' Dorin Galja, daqskemm ħadd pjaċir jien. Minnaw ħanoħdukom biex taraw x'għandkom ċans terbħu fl-aħħar tas-sensiela tagħna ta' kumplimenti jekk intom tagħmlu like u follow fil-paġna tagħna ta' Facebook. Inkun magħkom dalwaqt. Għamel like u follow il-paġna ta' Facebook ta' kumplimenti. U fl-aħħar tas-sensiela tidħol biċ-ċans li tirbaħ hamper bi prodotti 6.0 għal valur ta' €500.